għalfejn nżid, ġifieri anke jekk nistanaw ir-ritratti, eżatt. Għandek affarijiet bħal pereżempju illi moħħlin fi traffic. Irrid nipprova nirraxxa bejn appuntamentu ieħor. Kien li delay x'imkien għal spiċċaj delay x'imkien ieħor. Din ħafna ejja, mela jiena diġà bdejt għajjien u awtomatikament bi pressjoni pereżempju ta' kuljum fosthom ta' traffic, jiena ħankompli nżid. Għax again, hemmhekk jiena m'għandix kontroll. Kieku għandi ajruplan u ħnaqbes minn fuq dawk il-karozzi kollha li hemm fuq l-iskrin ngħid paċenzja ma jiena literalment qiegħed nistenna l-ħaddieħor ta' qudiemi jimxi biex nimxi. Mela ħafna minna jħossuna li meta f'sitwazzjonijiet m'għandniex kontroll, iktar ovvjament ħanajjew mentalment. Għax kważi kważi llum biex niċċajtek lejk dal-għodu hekk ġrali, kien hemm accident insomma post partikolari u kieku ħriġt niġġogja kont nasal qabel. U fl-istess kont ngħid isma' iktar ma nħaffef, iktar aħjar għax nelbħu jien imma imwaħħal fil-karozza hemm ma nista' nagħmel xejn. Ma jgħinx, l-istress fuq ix-xogħol, wasalna x-xogħol, eżatt, ovvjament l-istress tax-xogħol. Tajjeb, u tgħiduli ilma doffi xokna negattiva ġejja, mhux l-iskop dal-waqt ġej il-pożittiv, tajjeb. Jiġifieri aħna ejja nkunu aware illi diġà hemm affarijiet illi aħna personali m'għandniex kontroll fuqhom. Mela stress ta' xogħol ma nafx minn m'għandux. Fi traffic qed ngħixu f'dal pajjiż hawn ħafna traffic. Mela ejja ma nżidux miegħu bin-notifications. Iwa, hemm settings fil-mobile li nażillu jien ta' xi xi ikun notified. Li tellali. Hemm min jinteressaħ it-temp, mela għandu notifications tat-temp. Imma jekk jiena niddejjaq nara hemm wara il-ħabib tagħna, użu kostanti tal-mobile. Jekk jiena ma jinteressanix ċertu affarijiet li qed jiġru barra l-pajjiż, ma nagħmilx notifications on ta' ċertu applications li tuni news internazzjonali pereżempju. L-affarijiet naqri iktar pożittivi. Eżatt, hija ħasra l-inqas la qiegħed f'idejna nikkontrollaw